illi dak li qed jippromuovi l-Labor, partikolarment Joseph Muscat, il-leitmotiv x'kien? Kontabilità, trasparenza, good governance u meritokrazija. Li ma erba' bdew jinkisru propju mill-għada. Ex-qari il-konsulent finanzjarju Paul Bonello f'intervista fuq Net Television fejn insista l-gvern ta' Roberta Bela kisser il-prinċipi kollha li kien tant saħaq dwarhom qabel l-elezzjoni tal-2008. Jiena ngħid il-Partit Laburista tala fuq pretenzjonijiet u dawk il-pretenzjonijiet anniħilhom farrakom totalment illi issa allura it-triq għan-niżla qabada u bir-raġun għax meta jidħol id-dikej morali dak ma jżommu xejn. U allura rrid iwassal biex anke min iħobb il-Labor rrid iwassal biex il-Labor imur fl-oppożizzjoni jinbidlu n-nies. Waqt Spotlight Bonello saħaq li l-Labor qabad it-triq għan-niżla u importanti li jmur fl-oppożizzjoni ħalli jirriforma ruħu. Spjega wkoll li ħafna awtoritajiet f'Malta ma jaħdmux kif suppost għax huma maħkuma mill-gvern. Aħna għandna ħafna awtoritajiet hawn Malta illi huma qed jagħmlu performance mhux tajba għaliex huma b'mod dirett jew indirett taħt id-direzzjoni tal-gvern. Paul Bonello tkellem ukoll dwar il-każ ta' Joseph Kuxkieri li kien immexxi l-MFSA. Għamilna Board of Governors li bir-rispett kollu lejh ġib board pupazz ma kienux kapaċi jaqfulu. Ovvjament kellu r-rieħ fil-qala, John Kuxkieri għad baqalu r-rieħ fil-qala l-lum wara li għadda minn dan kollu għadda minn xi għadda. U it-tratta l-MFSA bħala l-fifdim tiegħu dan rrit l-sħabu dawk li kun għazilhom li ġab mill-Gaming Authority, il-min jidirlu u l-min ma jidirlux illi huwa pjaċevoli ikaċċieħ. Dwar l-ekonomija, il-konsulent finanzjarju saħaq li mhux jara setturi ekonomiċi ġodda. Dan fil-waqt li qal ċaru tont li s-settur tat-turiżmu miexi ħażin. Qatt ma kellna turiżmu daqshekk fqir ta' massa illi qed iħalli l-flus, bla dubju qed iħalli l-flus. Però qed joħloq stress fuq l-infrastruttura, fuq kollox, fuq id-dawl, fuq l-ilma, fuq id-drenaġġ, fuq it-toroq. Enormi. Waqt l-intervista ma' Trevor Di Giorgio, Paul Bonello tkellem ukoll dwar il-popolazzjoni u kif Clyde Caruana kien il-moħħ wara din l-esplużjoni ta' ħaddiema barranin. L-overpopulation li għandna llum riżultat tal-mass tourism u riżultat ta' numru enormi ta' impjegati barranin mill-Unjoni Ewropea li dwarhom ma nistgħu nagħmlu xejn. U third country nationals. Clyde Caruana kien il-perit ta' din. U jiena l-previżjoni sfortunata li nagħmel illi l-overpopulation li hemm illum li qed taffettwa tant ħażin il-kwalità tal-ħajja tagħna qed hemm u ser tibqa' hemm. Marija Borċ, Net News.